Wara li ġiet ikkonfermata l-aħbar li żvela One News, jiġifieri kif Charles Bonello se jixħet ismu għal Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, issa tfaċċa isem ieħor għal din il-kariga, dak ta' Stefan Caruana, kunsellier nazzjonalista fil-Gudja. One News diġà żvela kif Bonello li hu l-eks segretarju personali tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-għażla tal-fazzjoni li qed tmexxi lil kap Bernard Grech minn imnieħru. Saħansitra jirriżulta li għandu wkoll l-appoġġ sieħ tal-eks kap Simon Busuttil. Filwaqt li sorsi mitħla tal-PN jgħidu li Bonello u attivist li dejjem ikkontribwixxa lejn il-partit, madankollu il-fazzjoni estremista mmexxija mill-kap de facto Carola Querina u tinkludi lill-eks deputat u Ministru ta' żmien Gonzi PN Jason Azzopardi iridu lil Bonello f'din il-kariga għax iqisuha bħala sejfa lihom u li mhux se joħloq terremoti għal ħakma li għandhom fuq il-PN. One News infurmat li kien Lorenz Gonzi li konvinċa lil Bonello biex jaċċetta l-kariga e kif dan ma kienx konvint li għandu jidħol għal dan il-pis, inkluż bil-problemi finanzjarji serji li għandu l-Partit Nazzjonalista. Madankollu fl-aħħar sigħat il-fazzjoni estremista inħasdet bl-aħbar li għall-istess pożizzjoni se jixħed ismu wkoll ċertu Stefan Caruana, attivist nazzjonalista u kunsillier tal-PN fil-Gudja, u allura issa jrid ikun hemm elezzjoni interna. One News infurmat li wara d-deċiżjoni ta' Caruana hemm lit moħbija ta' numru ta' deputati nazzjonalisti li fi żmien Gonzi PN kienu ingħataw il-ġemp. Fl-aħħar sigħat komplet toħroġ il-qasma enormi li hemm fil-PN e kif Emanuel Gallia li jiġi missier is-sieħba ta' Idrin Delija permezz ta' opinjoni fil-Malta Independent ikkritika bl-aħrax it-tmexxija ta' Bernard Grech. L-istess artiklu wkoll ixxerret mit-tifla tal-istess Gallia u l-partner ta' Delija, l-avukat Cynthia Gallia.